Jiena jisimni Jorge Spiteri, Rabbi naħal, hija passjoni tiegħi li Rabbi naħal u hija xi ħaġa li ttieni sodisfazzjon kbir u għaldaqstant il-ħsieb li nibqa' nagħmilha. Mela jiena inni Rabbi naħal mill-2013, ġifieri llum qed ngħidu wasal tal-11-il sena mhux hekk. Fl-2017 imbagħad komplejt bnejt fuqha di billi naqgħet ma' Joseph Kallea wkoll fit-Trobbija tan-Naħal. U n-namra tiegħi bdiet propju mill-2012 għalkemm naħseb li anke qabel fejn kont iltqajt ma' persuna anzjana bħal Safi waqt li kont qed nagħmel it-teżi għall-perit. U din il-persuna kienet trabbi naħal b'tant dedikazzjoni u passjoni, ma kienx toqgħod bħal Safi. Luke Montebello għal għafirlu għax illum m'għadux magħna. U kien joqgħod jispjegali fuq in-naħal għax jiena kont qed nagħmel l-istudju tiegħi fuq kif l-irħula ta' wara l-mina nsibuhom, jiġifieri għandek iż-żurrieq, ħarkirkob bħal Safi irendu mqabba. Fuq kif daw jistgħu jiżviluppaw mingħajr ma jitilfu l-identità. U ovvjament rid nara x'inhi dak li tidentifika kull raħal minnhom. U bħal Safi li kien wieħed mill-irħula li inċidentalment huwa raħal Twelidu wkoll kellu rabta vera fil-viċin u mill-bogħod ukoll fit-Trobbija tan-Naħal u din il-persuna tirrakkontalu wkoll ġifieri li mbagħad għalmetni. U kont immur kuljum ngħinha għax kellu 81 sena ġifieri u kellu bżonn għajnuna wkoll u jiena kont nieħu gost. Kienet jiena sodisfazzjon kbir li anke nitkellem miegħu ukoll biżżejjed imma u kien jinvolvina ħafna fix-xogħol tiegħu wkoll u hekk tallimt u dejjem xtaq li jiena inkompli b'tiegħi ukoll. U hekk ġara ġifieri naħseb li qed jieħu pjaċir li jien komplejt għax ma laħaqniex għal rasi kompletament ovvjament għax jien kont immur ngħin lilu. U minn hemm telaq dak il-vjaġġ li wassalni hawn illum. Malta kienet imsemmija Melite fi-żmien antik. Melite bil-Grieg tfisser għasel. Ġifieri Meli għasel. Ġifieri Malta sa mill-iktar żmien il-bogħod li nafu dokumentazzjoni fuq Malta kellu rabta qawwija fil-viċin. Mal-għasel u l-għasel min jagħmlu n-naħal. Allura l-apikultura u Malta dejjem kienu jitfit u t-Trobbija tan-Naħal sa minn żmien il-qedem ukoll ġifieri kienet issir proprju ġo l-Olla. Warajja għandi miċbħa li kienet mibnija ġo dan il-ġnien tal-Kmand fi żmien li Malta kienet kolonja tal-Ingliżi u allura n-naħal f'dak iż-żmien kien jitrabba ġewwa din il-miċbħa. In-naħal kien jidħol minn ġewwa daw it-toqob li qed naraw. Ġewwa l-miċbħa dak iż-żmien konna nsibu l-qolla li hija di li għandi ma' ġenbi. Bażikament hija struttura tal-fuħħar għax f'Malta dak iż-żmien u qabel l-unika materja prima li kellna kienet it-tafal. Ġo kull toqba tonda li hawn warajja hemm qolla. Mela n-naħal jidħol minn ġo t-toqob li hemm barra, minn hawn id-dawl li hemm minnhom minn hawn. Jidħol ġo l-qolla u din hija l-parti fejn in-naħal kollu ndoqqajn stil tiegħu u stil tiegħek normalment. Sakemm jibbe. Inqolla tara miftuħa, però l-qolla kienu jarquha minn wara, kienu jagħmluha jew tiben tafal jew tajl insomma jew nkella xi mħan magħduba jew ħaġabla jew biċċanjama insomma ni kollu jarquha, jiġifieri minn wara tkun magħluqa.
kif jasar iż-żmien li in-naħal ikun qed iġi ħafna iktar xogħol, nefslar or pollen. In-naħal kien jaqbad żieda u di żieda żdiet oriġinalment fija sawha. Il-produzzjoni kienet iktar distruttiva milli jagħmlu. Għax apparti li kienu qed jagħmlu il-prodott, kienu qed jeqirdu ħafna naħal fil-proċess. Meta toħodhom jew jintilfu jew inkella meta joħorġu ras jafġuhom meta taħt ix-xema stess. Ir-relazzjoni ta' Malta u l-apikoltura ovvjament meta nitkellmu fil-passat fejn dak iż-żmien aqas biss konna nafu li jeżistu pajjiżi oħra l-argument tal-kelma aħseb wara kemm konna nafu x'jiġifieri li wieħed jimporta xi ħaġa f'Malta, it-trobbija tan-naħal f'Malta kienet esklusivament bin-naħla Maltija li imma sa dak iż-żmien u sa żmien anke reċenti ħadd ma kien jaf li għandna naħla partikolari. Allura hemm relazzjoni vera viċin ta' Malta bħala gżira u bħala poplu u t-trobbija tan-naħal f'Malta. In-naħla Maltija għandha karatteristiċi kemm morfoloġiċi jiġifieri ta' kif tidher, kif ukoll dawk tat-taġġjament. Għandek naħla Maltija bħala morfoloġija hija naħla li nafuha kemm xejn iżgħar minn sottospeċi oħra. Ukoll għandha l-ġwienaħ iżgħar u idjeq. Għalfejn imma għax daw kollha għandhom raġunijiet għalfejn. In-naħla Maltija f'Malta hija esposta għal ħafna kundizzjonijiet klimatiċi, speċjalment ir-riħ. U allura biex jivvjaġġa iktar b'saħħa kontra r-riħ għandha bżonn tkun bħal vleġġa u vleġġa normalment tkun iktar idjeq u iqsar il-parti ta' fejn meta inti tispara l-vleġġa. Allura n-naħla tista' tkun bħal vleġġa kontra r-riħ. In-naħla Maltija wkoll hija iktar sufija għalfejn. Għax f'Malta il-klima tagħna tippermetti li tista' tgħid matul is-sena kollha, speċjalment ġol-widien, ħansibu xi ħaġa tal-fjuri. U wkoll it-temperatura tal-Gżejjer Maltin hija waħda pjuttost in-naħa l-għolja. Allura in-naħla Maltija ma tiqafx taħdem f'Malta, m'għandix għalfejn tagħmel torqod bħal meta tkun fix-xitwa, fil-ksieħ, fis-silġ u jagħmlu hibernation. Allura laj taħdem ħafna, in-naħla Maltija għandha bżonn iktar suf, meta jgħidu għalfejn iktar suf. Għax aħna bħala bnedmin ukoll kull darba nitilfu x-xahar, kull jum nitilfu x-xahar, kull ħin. In-naħla l-istess, u ovvjament meta taħdem iktar ħatitlef iktar. Allura iktar suf ifisser li di ħataħdem ħattija iktar ċans taħdem fuq il-fjuri. Ħajaqbad iktar trab tad-dakra magħha għal tul ta' żmien, għax minkejja li ħatitlef is-suf imma xort għandha iktar suf biex tagħmel tajjeb għal dak in-nuqqas. Dik oħra fil-morfoloġija li normalment hija sewdinija ma nafx hekk hemmx relazzjoni eżatt ma' xi affarijiet, imma tradizzjonalment nafu li n-naħal Malti huwa iswed, tal-lewn iswed. Apparti minn hekk in-naħal kważi kollu huwa iswed, ħlief dak Taljan. Għandha wkoll l-istonku ikbar. Allura għandha l-abdomen usa bħala naħla, għalfejn. Għax peress li semmejna l-kondizzjonijiet li tittaħdem ħafna tul is-sena kollha u trid tivvjaġġa kontra r-riħ, mela n-naħla Maltija hija attrezzata biex fil-vjaġġi osra li tagħmel għax f'Malta m'għandix għalfejn tivvjaġġa vjaġġi twal. Ħadd tiġbor kemm tista'. Allura jekk għandha stonku ikbar, taħżen iktar fl-istonku, u allura l-vjaġġ ta' naħla Maltija qed nivvinta, imma jiswa daqs tlieta ta' naħla mhux Maltija.
għax l-istonku tagħha jesa' iktar. Issa, apparti minn daw il-karatteristiċi morfoloġiċi, hemm ukoll dawk tal-atteġġjament. Mela, tradizzjonalment nisimgħu ħafna nies jgħidu li n-naħal huwa aggressiv. Jiena ma tantx naqbel ma' dan l-għajdut. Għalija huwa xi ħaġa li ġej anke mill-passat forsi fuq kif kien jitrabba n-naħal ukoll fil-passat. Ir-raġuni hi għaliex anka meta ġieli jgħiduli qaluli isma' li għandi naħal aggressiv, x'ħan nagħmillu? U mmur narah, nofri li mmur narah, meta mmur narah ma jurinix li jkun la defensiv u laqqas aħseb wara aggressiv. Però waqt li nkun qed naraħ ninduna li jew il-kaxxa hija magħmula ħażina, jew in-naħal qed jaħdem ħażin man-naħal. Allura l-atteġġjament ta' naħal huwa rifless ta' l-kondizzjonijiet li hu jinsab fihom u l-kondizzjonijiet li qed iġġelu iħoss u waqt li n-naħal ikun qed jaħdem miegħu. Ġifieri wieħed għandu jkun iktar b'kuxjenza meta jaħdem man-naħal u mhux ejja ħammorru. Dik id-defensività tan-naħla hija naturali vera, però n-naħla Maltija mhijiex iktar difensiva minn naħal ieħor mal-bniedem. Issa n-naħla Maltija milli rajt mill-esperjenza tiegħi wkoll, il-livelli ta' difiża ma jiġux mill-ewwel f'daqqa, ġifieri n-naħal ma jaqbadx jattakka. X'jagħmel? Ħafna storbju, forsi anke l-Maltin storbjużi, in-naħal ħafna storbju, naħal Malti. Jekk bl-istorbju ma jwaqfekx, ġieli jaqbad midek jew ma fejn kollok mikxuf u jipprova jikdmek bil-bħalqu imma m'hemmx effett kbir, jisek tħoss tarixa, imma fl-istess ħin dak li jkun jista' jkun jiddejjaq minn tarixa u jieqaf. Jekk mbagħad vera tibqa' ddej u tkun qed iddejq u mbagħad forsi jattakka, imma normalment jitla fi gradi u mhux f'daqqa. Issa ħaġa oħra bħala atteġġjament fi żmien li ma jkunx hawn xi ġib ikel, trab tad-dakra u nektar, l-ewwel nett il-kolonja tiċkien f'Malta għax huwa adattat għall-klima ta' Malta u dak li jsir f'Malta. U anke bħala naħal ġieli ninnota li jiċkien, il-ġodda li jitwieldu ma jkunux kbar daqs kemm ikunu meta jkunu fi żmien li jkun dieħel ix-xogħol. Dik hija notament ieħor. Issa atteġġjament ieħor tan-naħla Maltija hi li titnaddaf ħafna. Għalfejn? Għax għandha ħafna iktar xahar ukoll. Allura għandha iktar faċli titħammeġ bit-trab tad-dakra ġifieri, imma n-naħal ħin kollu jitnaddaf. U dak huwa atteġġjament tajjeb ukoll għal kontra ċertu pesti li jdejqu lin-naħal bħal parassit tal-varroa taqbad magħhom u waqt li hu qiegħed ifarfar ikun qed jaqlaħħa wkoll. Ġifieri n-naħal bl-atteġġjamenti tiegħu diġà naturalment qed juri ċertu reżistenza għal kontra ċertu mard li nsibuh madwar id-dinja kollha, li sfortunatament daħal f'Malta wkoll. N-naħla Maltija kif kont qed ngħid qabel ma skoprejna li wieħed jista' jġib l-affarijiet minn barra inkluż anke naħal, dejjem kienu ikun hawn naħal Malti f'Malta, imma ħadd ma kien jaf li kellna naħal Malti sa qabel lejn l-aħħar id-disajnijiet sewwa. Fit-tmeninijiet fil-1980 u iktar iddaħlet f'Malta il-pesta tad-duqqajs Amerikana. U minn hemm kien ifisser li Malta ġabet marda li ma setax teżisti f'Malta, bil-fors ġabetha minn barra, allura jfisser li kien hemm xi tip ta' importazzjoni f'Malta sija ta' naħal jew ta' prodotti li jiklu n-naħal bħall-għasel jew trab tad-dakra tan-naħal. Wara dak l-avveniment, il-gvern dak iż-żmien rid jara kif jirranġa s-sitwazzjoni tan-naħal f'Malta u l-iktar ħaġa faċli u ta' malajr anka fid-dawl forsi li ma kinux jafu dak iż-żmien li kellna naħla unika, naħla Maltija, kienet illi jġibu naħal minn barra biex ibidlu
dak in-naħal intilef għax tajjeb ngħidu li il-pesta Amerikana ma tistax tfejjaqa. Ħlief jekk tuża forsi xi antibiotiċi li imma huma projbiti li jintużaw man-naħal. U allura biex l-unika mod biex teħles minnha u biex ma tkomplix tigrava s-sitwazzjoni hi u anke fil-liġi illi tittaħraq il-kaxxa tan-naħal bin-naħal b'kollox u l-għodda kollox u l-ġgiget kollox tittaħraq. U fil-inħawi ġifieri ta' ċertu żona, ġifieri ma tistax taħraq ġas kaxxa waħda. Taħraq ammont ta' kaxxi f'żona speċifika. Għaldaqstant intilfu ħafna naħal dak iż-żmien. Mela, li ġara meta l-gvern daħħal mbagħad naħal minn barra biex jagħmel tajjeb għal dak in-naħal li intilef, ma dan naħal li inġibet parassita l-varroa li sfortunatament għamlet ħerba ħafna kbar min-naħal dak iż-żmien. Ġifieri l-importazzjoni tan-naħal minn barra li ovvjament ma kienx Malti, għax in-naħal Malti jinsab Malta biss, u għalhekk huwa naħal endemiku, diġà kienet għamlet ħsara dak iż-żmien. Jiena nisma' x'jien dak iż-żmien ma kontx involut fuq in-naħal, nisma' wkoll li n-naħal li kienu ġabu dak iż-żmien ma tantx kien salva wisq. Ġifieri ħafna min-naħal xorta spiċċa inqeret u forsi dik kienet raġuni għala in-naħal Malti baqa' jeżisti f'Malta wkoll. Issa, matul iż-żmien imma l-importazzjoni baqgħet issir u di baqgħet issir kemm b'mod legali, ġifieri li wieħed jinnotifika u jimporta, kif ukoll b'mod illegali li ħadd ma jkun jaf li jkun xi ħadd ġar xi naħal. Għax naħla raġina tista' żommha faċilment ġo pakkett żgħir. Għaldaqstant meta nġib dan naħal ta' ġenetika differenti minn dak Malti, beda jsir iktar taħlit f'Malta tan-naħal u di bdiet tiġri ħafna iktar frekwenti għax il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet, il-popolazzjoni tan-naħala żdiedet, il-popolazzjoni ta' min kellu interess li jagħmel negozju fin-naħal żdiedet ukoll u allura ovvjament żdiedu l-importazzjonijiet. Meta ir-reġina tkun f'Malta u tbit il-bawla l-irġiel, dawk il-bawla mbagħad jitamru marġejjen prospettivi kaxxi oħra. Meta jiġi żmien li joffroħ fir-rebbija jew anke aħna fil-ħarifa u allura jibda jsir it-taħlit. Imma x'jiġri meta jiġri dat-taħlit? Di l-ġenetika ta' naħal minn barra mhijiex adattata għal Malta u allura l-ġenetika Maltija tibda tiġi kontaminata minn dik barranija u bil-mod il-mod in-naħal jibda jitlef l-adattament għall-ambjent lokali. Studji wrew illi in-naħal lokali huwa dejjem l-aħjar fil-lokal, ġifieri jekk qed Malta, in-naħal Malti huwa l-aħjar fil-lokal, huwa l-aħjar b'mod naturali, ġifieri li kważi ftit li xejn għandu għalfejn jintervjeni l-bniedem fuqu li waħdu fin-natura kapaċi jgħix ukoll. U din intweriet anke għal lokalitajiet oħra, ġifieri mhux qed ngħidu Malta biss. Jekk qed nitkellmu fuq pereżempju l-Italja, in-naħal Taljan huwa l-aħjar ġol Italja. Mhux in-naħla Maltija ġol Italja. Le, in-naħla Maltija tajba l-Malta, in-naħla Taljana tajba l-Italja. Allura meta jibda jsir dan it-taħlit, għax tajjeb ngħidu li reġina titammar fl-aħrja u m'għandekx kontroll ma' min titammar għax in-naħal huwa annimal selvaġġ u mhux domestikat. Di tibda titlef dal-karatteristiċi ta' adattament li semmejt anka qabel, ġifieri tibda ikoll inqas suf, tibda tkun ikbar, tibda tkun itqal allura, il-ġwienaħ jibdew ikunu ikbar u itwal mela ma tibqax tajba għal-kontra biex ittir kontra r-rieħ, jibdew jinbidlu ħafna affarijiet u l-attaġġjament ukoll. Jekk qed ngħidu li n-naħla kienet qabel tnaddaf iktar, jekk issa tħaltet ħadd tnaddaf inqas.
U jekk qed ngħidu li n-naħla kienet bil-mod forsi turik li qed iddejjaqa, jaf jew ma tagħmellek xejn, jew jaf tattakka mill-ewwel. Għax in-naħla tagħna, speċjalment importanti li nkunu nafu anke l-oriġini tagħha, hija ġejja minn naħla Afrikana. Għalfejn, għax Malta, anke Sqallija, kienet dejjem fil-passat parti integrali mal-Afrika. U l-iżolament mbagħad bil-baħar evolva l-naħal kemm tagħna kif ukoll ta' Sqallija b'mod differenti biex jadattaw għal kondizzjonijiet li jinbidlu matul iż-żminijiet għax il-klima dejjem tinbidel. Ninsew il-kriżi klimatika, ma l-klima hija normali li dejjem tinbidel. Allura n-naħla dejjem tadatta, dejjem il-ġenerazzjoni ġodda jadattaw. Għaldaqstant ġifieri dan it-taħlit huwa ta' dannu kbir kemm għall-naħla Maltija kif ukoll għal min irabbija għax min irabbija n-naħla f'Malta jekk in-naħla mhix reżistenti, mhux reżiljenti biżżejjed, ħajkollu bżonn jintervjeni iktar. U dak ħajinkludi iktar ħin u ħajinkludi iktar spejjeż ukoll. Spejjeż diretti f'mediċina pereżempju, f'kemikal li nużaw apposta għal kontra il-parassiti li jkollhom in-naħal u ċertu mart li jkollu n-naħal. L-inċidenza ta' dan il-mart f'naħal imħallat hija naturalment ogħla. U allura mhux qatt mu rakkomandat li n-naħal jitħallat b'dan il-mod. In-naħal huwa l-individwu li jrabbi n-naħal. Illum tista' tgħid maġġoranza tan-naħal huwa imrobbi minn naħħala. Għaldaqstant tajjeb li wieħed jitarraf ħafna iktar fuq il-benefiċċji li jżomm naħal lokali b'kuntrast ma' naħal importat ġewwa Malta. U it-trobbija ta' naħal lokali ġewwa Malta hija indubjament bażi sostenibbli ta' kif wieħed jaħdem fl-apikoltura. U n-naħħal huwa kruċjali biex ikompli jgħin il-konservazzjoni tan-naħla Maltija. Għaliex in-naħal għandu interess li jkollu naħal b'saħħtu u għandu interess ukoll li jieħu produzzjoni minn naħal li jkun qed irabbi. Però mhux biss. L-apikoltura f'Malta toffri ħafna iktar minn sempliċiment produzzjoni li nieħdu b'mod dirett minn naħal. Għaliex l-ewwel nett għandna naħla unika li għandna x'niftaħru biha din in-naħla. U fiha nfisha diġà hija attrazzjoni għal min tinteressah l-ekoloġija Maltija wkoll. In-naħla Maltija tagħti wkoll esperjenza lil min jara t-trobbija tagħha ġewwa Malta. Apparti minn hekk għandna wkoll ħafna termini marbutin ma' trobbija tan-naħal f'Malta, termini Maltin li għadhom jintużaw u tajjeb li jibqgħu jintużaw ukoll. Ġifieri l-apikultura mhijiex sempliċement li wieħed irabbi n-naħal għall-għasel. L-apikultura għandha tkun ukoll kultura fil-kelma wiesa ġifieri li tagħti esperjenzi lil dak li jkun, esperjenzi diversi, kemm dawk ta' trattamenti bit-terapija, kif ukoll dawk sensazzjonali, inti x'għand tmur tara n-naħal, tismagħhom tarhom għaddejjin u inti qed tieħu esperjenza dak il-ħin. In-naħal għandu jara fiktar allura kif jista' jiddiversifika l-attivitajiet tiegħu biex ikompli sostni l-apikultura f'Malta għaliex jekk nibbażaw biss fuq il-produzzjoni tal-għasel qatt ma tista' tkun sostenibbli. Allura dak li jkun irid
iżid attivitajiet oħra, iżid prodotti oħra, iżid servizzi oħra biex l-apikoltura f'Malta tkun waħda sostenibbli u għaldaqstant tista' tibqa' għaddejja għal dejjem. Sabiex it-trobbija tan-naħal f'Malta tkun tista' tkompli, forsi b'mod aħjar minn dak li qed naraw illum ukoll, hemm bżonn li n-naħla Maltija tkun protetta bil-fatti u mhux bil-kliem biss. Għalfejn qed ngħid dan? Għax minkejja li n-naħla Maltija legalment hija diġà protetta, xorta qed naraw li n-naħla Maltija inbidlet, ċertu naħal inbidel, ġifieri kontaminazzjoni għadha hawnhekk. U allura hemm bżonn li jkun hemm iktar protezzjoni. Diversi inizjattivi huma tajbin fuq naħal Malti, anke dak li jelevaw l-istatus tagħha, it-titli tagħha, speċjalment lekk insemmu l-inizjattivu li naħla Maltija ssir inset nazzjonali. Apparti minn hekk imma ġifieri iktar importanti illi l-għarfien dwar l-importanza tan-naħla Maltija u dwar l-importanza ta' min jieħu ħsiebha ukoll jiżdiedu lokalment biex ikun hemm rispett b'mod awtomatiku lejn l-apikultura in ġenerali. Hemm bżonn li tiżdied kuxjenza permezz tal-għarfien dwar l-importanza tan-naħla Maltija u dwar l-importanza wkoll tan-naħal li jieħu ħsiebha. Għax it-tnejn għandhom imorru jitfid sewwa, ġifieri n-naħla minkejja li hija annimal selvaġġ xorta llum il-ġurnata l-bniedem ħa vantaġġ billi jrabbija u joffrilha post u minnha jieħu ċertu benefiċċji kemm prodotti kif ukoll servizzi li wieħed jista' joffri wkoll. L-għarfien importanti li jibda minn ta' żgħira, ġifieri anke qed ngħidu anke tfal fl-iskola, imma mhux biss, hemm bżonn li anke nies adulti u speċjalment in-naħħala antiki u ġodda ikunu iktar konxi tan-naħla Maltija u tal-benefiċċji li jieħdu b'mod naturali jekk huma jagħżlu li jrabbu n-naħla Maltija. Kif semmejna qabel, in-naħla Maltija hija l-aqwa naħla li jista' jkollok ġo Malta għax hija adattata għall kundizzjonijiet ta' Malta. Imma dan billi ngħidu jien biss jaf mhux biżżejjed, ġifieri wieħed fil-prattika jrid jaraf il-valur tagħha di waqt li qed jipprattika u ma' żmien dak li jkun meta jkun qed irabbi n-naħal jibda jinduna jgħid tara l-injamola rrid nagħmel kaxxi għolil ix-xogħol, ara n-naħal marat irrid nattrattah qed jogħla x-xogħol u trattamenti iktar frekwenti. Mentri jekk inti iżżomm in-naħal Malti, għall-inqas ngħidu aħna trattamenti ħadd tnaqqashom għax ma jkollokx għalfejn toqgħod titrattah dak il-frekwenzi kollha. Ma jkunx jiddependi minnek. Sewwa ġifieri tista' tagħmel perjodi twal ma titrattax u xorta ikun b'saħħtu u xorta jkun qed iżomm il-pesti f'kontroll naturalment. Dawn hemm studju wkoll li juru hekk. Sabiex in-naħla Maltija tkun iktar protetta f'Malta, ovvjament hemm bżonn din il-kuxjenza li semmejna. Imma hemm bżonn ukoll li ikun hemm inċentivi iktar għalfejn in-nies għandhom jagħżlu li jrabbu n-naħla Maltija f'Malta. U bla eċċezzjoni ta' postijiet, ġifieri f'Malta kollha ngħidu Malta, Għawdex, Kemuna, kullimkien. Għalfejn, Malta hija żgħira wisq u n-naħal jivvjaġġa ċertu bogħod, ġifieri għandek madwar 4 kilometri bogħod u jerġa' lura. U n-naħal jinsab madwar Malta kollha. Allura, meta għandek dan iċ-ċokon u n-naħla li qed timxi minn post tal ieħor ukoll,
diffiċli ferm li tikkontrolla l-kontaminazzjoni tagħha mingħajr ma tagħmel approċċ olistiku. Allura wieħed għandu l-ewwel nett jinċentiva l dak li jkun biex naturalment jażel li dejjem ikollu stokk lokali. Ma importanti li ma nkunux egoisti fl-affarijiet fis-sens li m'għandniex naraw biss dak li ħajkonna f'idejna issa, imma rridu naħsbu għall-futur ukoll biex tassew ikonna xi ħaġa li tista' tibqa' għaddejja. M'hemmx għalfejn neżaġeraw fl-affarijiet, ġifieri trobbija tan-naħal Malti f'Malta jekk tkun l-għażla naturali tan-naħħala kollha f'Malta, irrispettivament fejn din, għandha tgħin biex naslu għal dan. Tajjeb narfu wkoll il-vantaġġi li għandna Malta bħala gżira mdawrin bil-baħar, kif nistgħu nisfruttawhom. Għaliex jekk aħna ma nimpurtawx, tkun xi tkun il-ħaġa, imma jgħin nitkellmu fuq in-naħal. Jekk aħna ma nimpurtawx affarijiet li għandhom x'jaqsmu man-naħal, kif ukoll in-naħal, awtomatikament qegħdin nissalvagwardjaw in-naħal minn pesti u mart li jista' jiġi minn barra. Ġifieri dik diġà hija xi ħaġa pożittiva ferm li wieħed għandu jikkonsidra, però ejja ngħidu li l-importazzjoni tal-affarijiet li għandhom x'jaqsmu man-naħal jew tan-naħal ma tiqafx kompletament. Imma jekk jiġri dan, għandu jkun iktar kontrolli fuq kif u fejn ħajsiru dawn l-affarijiet. Ġifieri ma nistgħux ngħidu iva mingħajr ma nċekkjaw, ma tistax iġġib prodotti tan-naħal jew in-naħal mingħajr ma tiċċekkja jekk il-prodott jew in-naħal huwiex ikkontaminat, kemm b'mart kif ukoll b'insetti oħra jew pesti oħra. Għaliex dawn l-affarijiet anke mill-istorja tal-limna jagħmlu ħafna ħsara kbira. Kemm fin-naħal kif ukoll fl-agrikoltura in ġenerali. U ovvjament jekk jispiċċa n-naħal, anke l-agrikoltura ħassofri għax l-agrikoltura tiddependi kważi sta tgħid fl-intir tagħha mid-dakra tan-naħla.